Is-swieqi jinsab fi kriżi hekk iddikjara s-Sindku Noel Muscat fittra mibgħuta lill-Prim Ministru fejn elenka il-problemi enormi li qed jaffaċċjaw ir-residenti, problemi relatati ma' ħmieġ, abbuż, storbju f'kull ħin tal-ġurnata u anke vandaliżmu. Il-Kunsill ta' Swieqi għamilha ċara mal-Prim Ministru li issa s-sitwazzjoni hija kompletament bla kontroll. Iż-żejjed kollu żejjed, issa l-mument tal-azzjoni stqar Noel Muscat fl-ittra tiegħu li ġiet indirizzata wkoll lill-Deputat Prim Ministru Jim Borg u lis-Segretarju Permanenti. Is-Sindku għamel referenza partikolari għall-isplużjoni ta' barranin li qed jgħixu jew jikru appartamenti f'din iż-żona fejn spjega kif is-swieqi spiċċa stuprat u mneżża miżbuħija tipika tiegħu. Il-Kunsill Lokali ta' Swieqi qed jitlob li l-Gvern jieħu azzjoni immedjata u mhux jibqa' ċas quddiem din il-kriżi. Bis-Sindku jitlob fost l-oħrajn li tittieħed azzjoni dwar il-permessi li qed jinħarġu mill-MTA li jiġu aġġornati l-liġijiet li jirregolaw ix-shortlets li jibdew jinħarġu multi għal min jabbuża li jkun hemm rondi tal-pulizija bil-lejl u li jsir carrying capacity serju, aspett li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jimbotta sabiex jitwettaq.